Afrikana ta' 31 sena u li jisimha ma jistax jixxandar inżammet taħt arrest wara li ġiet mixlija li daħlet f'Malta b'bagalja li kellha fiha 1.5 kg droga eroina u li ma kinitx għall-użu personali tagħha. Il-mara ċaħdet l-akkużi fil-waqt li l-Maġistrat Astrid Grima ordnat li jiġu friżati l-assi tal-akkużata. Ivan Stivala ta' 41 sena ma stabx ħati li fit-30 ta' Mejju ta' sentejn ilu prova jtajjar lil Jeremy Cardona. Jeremy Cardona akkuża lil Ivan Stivala li prova jtajru meta kien qed jaqsam mix-xatt tal-gżira. Il-qorti perseduta mill-Maġistrat Joseph Mifsud qalet li l-prosekuzzjoni ma provax l-akkużi tagħha u filmati elevati u rew storja differenti fosthom li meta Cardona kien qed jaqsam it-triq kien hemm nies oħra. Sirjan ta' 39 sena u li joqgħod bir-Kirkara nżamm arrestat wara li ġie mixli li kkawża ġrieħ ħfief lil martu. Huwa ġie mixli wkoll li kkawża biża' fuq martu eddida kif ukoll għamel xi ħsarat fuq il-proprjetà tagħha. Ir-raġel li huwa riċediv wieġeb mhux ħati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.